Fil-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Idin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Ġamri u Franċeska Vella. Illum is-Sibt ħuti eżis sejrin namlu it-tifkira il-Quddisa tal-Verġini Imqazza Marija, Sultana tal-Paċi. Jew nitolbu għal-paċi. L-ewwel qabel kollox il-paċi fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Għax jekk ma jkollniex il-paċi fina, ma nista' qatt jien impoġġi l-paċi fejn nammar, fejn ngħix. Il-gwerer mhuma xejn għajr xhieda tar-rabja tal-poter li hemm fil-qalb tal-bniedem. Jew għalhekk nitolbu l-Mulejja tina il-paċi tiegħu biex kif kien iħobb jitlob ħafna San Franġisk, Mulejja għamilni strument tal-paċi tiegħek. Permezz ta' dnub aħna ma konniex strument tal-paċi, imma konna tfixkir jew tkissir tal-paċi fina nfusna u f'dawk ta' madwarna. Jew għalhekk nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla permezz tal-Iben il-waħdini tiegħek rittati jisliem u l-paċi lill-bnedmin. Bl-interċessjoni tal-Verġni Imqazza Marija għatina ilena u l-paċi fi żminijietna biex inkunu familja waħda fi-sliem, dejjem maqudin fl-imkien bimħabba ta' aħwa. Bibinek Ġesu Kristu Sidina li ju Alla u li miegħek jgħix u jsaltal fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-klib tal-Ġenesi. Dak iż-żmien Ġakob widdeb il-luliedu u qalilhom: jiena se ninġabar ma' niesi, idfnuni ma' missirietni fl-ard li hemm ta' Efron il-Ħitti, fl-ard li hemm fl-arqa ta' Makfela bis-swid Mamri, fl-ard ta' Kanan, li Abram nixtara mingħand Efron il-Ħitti, kabar tiegħu. Hemm difnu l-Abram u l-Sara martu, hemm difnu l-Isaq u l-Rebekka martu, u hemmhekk jitfien id-dija. Mingħand uliet il-Ħitti meta Ġakob tem iwiddeb il-luliedu, ġabar riġleħ fil-frix tal-aħħar nifs u nġabar ma' niesu. Uħud Ġuseppi bdew jibżgħu għax timiet missierhom u bdew jgħidu: min jaf jekk jibdix jobodna Ġuseppi u jroddilna id-deni kollu li għamilnielu? Għalhekk batu jgħidu lil Ġuseppi: qabel ma mit missierek ordna u qal. Dan ejdu lil Ġuseppi: iddew aħfer id-dnub ta' ħutek u ħtijietom għax ħsara għamlulek, u issa nitolbok aħfer id-dnub tal-kaddejja ta' Alla ta' missierek. U Ġuseppi beka huma u kelmuh. Uħutu ġew u nxteħtu wiċċhom fl-art u qalulu: arana, hawn aħna l-sira tiegħek. U Ġuseppi qalilhom: la tibżgħux, jakaw jien flok Alla, jekk intom ġibtuli fuqi id-deni, Alla bidlu fil-ġid biex iżomm ħajja kotra ta' ġnus bħalma huma illum. U issa la tibżgħux, jien nagħtikom tieklu lilkom u l-itfal tagħkom. Hekk farraġhom u serħilhom moħħhom u laktilhom qalbhom. U Ġuseppi kien jammar fl-Eġittu u dar missieru. U Ġuseppi kellu 110 snin. U Ġuseppi ra u liet Efraim sa t-tielet nisel.
وkoll u li tmakir bin Manassi li twildu fuq il-kubtejn Giuseppi. U Giuseppi qal lil-ħutu jiena semmut u Alla qad iżurkom żgur u tellakom minn din l-art lell-art li ħalef lill-Abram, lill-Iżak u lil-Ġakob. Imbagħad Giuseppi ġal lill-ulied Iżrael jeħilfu u qalilhom Iva, Alla qad iżurkom żgur u intom ittellu għadmi minn hawn. U Giuseppi miet ta' 110 snin ibbalsmah u keduh f'Tebut fl-Eġittu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sar responsabbli ngħidu flimkien għamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Faħru l-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, għannulu u dokkulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha flimkien. Għamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Taħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li tfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, tfittxu il-wittxu il-ħin kollu flimkien. Għamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Jaħwe u Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzi tiegħu flimkien. Għamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Jekk iġobkom inkom u bil-wieqfa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jekk tkunu imkasbri minħabba l-isem ta' Kristu, ħenjin intom fuq komandkom l-Ispirtu ta' Alla. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Apostli tiegħu ma hemmx dixxieplu aqwa milli mgħallem, anqas il-sejr aqwa minn sidu. Biżżejjed għad-dixxieplu jekk joħroġ jixbaħ il-mgħallem tiegħu u lil il-sejr lil sidu. Jekk il-sit id-dar tawħ il-laqam ta' Belzebu, kemm aktar lin-nies ta' daru. Għalhekk la tibżgħux minnhom, għax xejn ma hu motti li ma jinkixifx u xejn ma hu moħbi li ma jsirx magħruf. Dak li jiena ngħidilkom fid-dlam mejduh fid-dawl u dak li jiena ngħidilkom f'udnejkom xandruh fuq il-bjut. U tibżgħux minn dawk li joqtlu bil-ġisem bla ma jistgħu joqtlu bir-ruħ, imma aktar ibżgħu minn dak li jista' jaqret kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. Żewġ għasafar tal-bejt mhux ħabba jinbiegħu, madankollu anqas wieħed minnhom ma jaqa' fl-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Intom imbagħad sax-xahar ta' raskom kollu u magħdud, mela xejn la tibżgħu. Intom aqwa ħafna minn l-għasafar tal-bejt. Kull min jistqar quddiem il-bnedmin li huwa miegħi, jiena wkoll nistqar li jiena miegħu quddiem missieri li hu fis-smewwiet. Iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin, jiena wkoll niġħad lilu quddiem missieri li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Qari tal-lum Jes. Mhuwiex qari faċli, imma fl-istess ħin huwa qari li jiftħilna għajnejna jagħmlilna l-kuraġġ. Il-Vanġelu jbeda billi Ġesu hawnhekk qiegħed jitkellem kontra dawk li qegħdin jgħidu l-Fariżej u anke l-kittieba u l-iskribi
li qegħdin jgħidu li fuq għandu ix-xitan Belzebu bis-saħħa tiegħu qiegħed jagħmel dawn il-mirakli, dan il-fejqan, dawn l-ġubijiet. U hawnhekk Ġesu ifakkar xi ħaġa importanti. M'hemmx dixxieplu aqwa milli mgħallem. Ħafna drabi dan huwa l-iżball li jiena u int nagħmel fil-ħajja spiritwali tiegħi. Il-kelma dixxieplu tfisser li inti toqgħod tgħaddi żmien tisma' l-kelma tal-imgħallem. Infatti anke l-istess kelma imgħallem huwa dak li qed jgħalmek. U toqgħod f'riġlejh bħal ma għamlet Marija, toqgħod f'riġlejh u tħallih jgħalmek. Imma ħafna drabi fir-relazzjonijiet anke ta' bejnietna x'jiġri? Wieħed jaħseb li jaf aktar mill-ieħor. U allura flok nibqa' ngħix il-ħajja tiegħi ta' dixxieplu, ta' wieħed li qed jiġi iggwidat mill-kelma ta' Alla, nibda nippretendi li jien sirt daqs Alla li naf kollox u allura rrid nimbotta u nwassal il-ħadd ieħor. Kemm huwa grazzja sabiħa din id-don tal-umiltà. Din anke Pietru eżjes waqa' fija dan l-iżbal, ġifieri il-kol kemm aħna naqgħu m'għandniex għax naqtaw qalbna. Fakkarkom biss il-fatt meta dritt wara kif Pietru qallu mulej inti l-Messija u stess jgħidlu għand min immorru għax int biss għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. X'in Ġesu jitkellem mid-dbatija, Pietru jqumu jgħidlu le min issa nħallik ma jkun qatt li tgħaddi minnu dan int. U Ġesu jgħidlu dik il-kelma propjament mhux itlaq minn qudiemi ja xitan, imma propjament qed jgħidlu itlaq minn qudiemi u sib postok u imxi warajja. Mhux int timxi quddiem, imma int ara li timxi marajja u ma tkunx ta' tfixkil. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja. Mhux ta' bxejn il-Vanġilu jagħlaq dawn il-kelmiet sbieħ, kull min jistqarrni, kull min juri ma jistħix juri li jint dixxieplu tiegħi jiena nistqarrek quddiem il-Missier fis-sema. Il-mulej lest li jistqarna, il-mulej lest li jurina u jkun hu stess li jwassalna għand il-Missier dejjem jekk inħallu lilu fuq quddiem imexxina. Jehud Jesjes fiduċjusi fl-imħabba tal-mulej Ġesu, bl-interċessjoni ta' Omna Marija inresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja. Il-Knisja mhix il-Knisja tal-ġebel jew il-Papa u l-Isfijiet, imma għalina l-koll li nġorru dan l-isem ta' Kristjani. Il-kelma Kristjan tfisser mhux biss li temmen fi Kristu, imma li timxi wara Kristu. Kejjew nitolbu l-għajnuna tal-Ispirtu biex aħna l-kol kemm aħna nkomplu sħaħ fil-mixja tagħna wara Kristu. Nitolbu għas-setanin tal-art biex jarfu li kull seta
ġiet mogħtija lilhom mis-sema mhux biex jaħkmu fuq il-bniedem, imma biex jaqdu u jkunu ta' servizz għall-bniedem biex kull bniedem jgħix fil-paċi u s-sliem. Nitolbu għal dawk ħutna, partikolarment l-anzjani, il-morda, dawk li għaddejjin minn xi mument diffiċli, mudlam tal-ħajja tagħhom, biex iħallu il-kelma ta' Kristu iddawwal u tagħti l-kuraġġ lil kull wieħed minnhom. Nitolbu għalina l-koll li qegħdin niċċelebraw flimkien dejn l-Ewkaristija, l-ikla tal-ħajja, biex l-Ewkaristija tkun għalina verament is-sosten fil-mixja tagħna wara Kristu. Nitolbu fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. U Alla, inti tant ħabbejt lid-dinja li tajt lil-libnek biex imut għalina fuq is-salib u rrid li Ommu Marija tieqaf ħdejh u miegħu dbati. Għati lilna wkoll li wara li nkunu sseħibna miegħu fid-dbatija ikollna sehem miegħu fil-glorja. Inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek, frott iddili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija s-Sultana tal-Paċi, nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija għal ħtijietna u nitolbuk biex fil-ħnina tiegħek tagħti d-don tal-għaqda u s-sliem lill-familji kollha tiegħek bi Kristu Sjedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr u nollu b'tifħir xieraq il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Verġni Mqazza Marija. Din hija l-qaddejja umli tiegħek li laqet it-tħabbira minn fom l-Anġlu, nislet fil-ġuf tagħha safi lill-Prinċep tas-Sliem, Kristu Ġesu ibnek Sjedna. Din hija l-Omm frabta sħiħa mar-rabta ta' Alla li waqfet qalbina ħdejn is-salib meta minn fuq u ibnek bid-demm tiegħu ġab is-sliem fil-ħolqien kollu għas-salvazzjoni tagħna. Din hi d-dixxieplu ta' Kristu li talmet ħobb is-sliem u msieħba qalb waħda fit-talb mal-Apostli ħerqana talbet għal miġja tal-Ispirtu tal-għaqda u s-sliem tal-imħabba u lena imwiet mill-Missier. Għalhekk flimkien mal-Anġli u l-Qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis. Mulej Alla tal-Eżerċiti. Osanna fl-ola ta' smewiet. Imbirek mill-ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija.
Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u wixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewt. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Iljun 14, l-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen jiddawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejt kelma waħda. Ġisim ta' Kristu. nitolbu. Atina mulej l-ispirtu tal-imħabba biex bis-saħħa ta' tqarbina li jammilna bil-ġisem u id-dem ta' ibnek il-waħdini
f'din it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija is-Sultana tal-Paċi, infittxu aħna wkoll li nġibu l-qudiem fostna dak is-sliem li ħallilna Ġesu Kristu Sidna u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Xtieq infakkarkom li propju l-bieraħ fid-dar il-Mużew ta' Karmni Grima infetħet wirja sabiħa bl-isem ta' Evangelion li tfisser l-aħbar it-tajba, Evangelju, minn hemm ġejja l-kelma Vangelu, li l-pitturi huma ta' Nathaniel Tewma li rrappreżentaw ir-relazzjonijiet li kellu Kristu mal-bniedem, mal-Apostli, mal-Midimba, mal-Maddalena, mad-dixxipli ta' Emmaus. Inħeġġiġkom hekk biex tmorru u taraw din il-wirja sabiħa. Aktar milli taraw il-pittura, nitlobkom taqraw ħdejn kull pittura hemm isa talba jew ukoll anke poeżija li tfisser il-profondità ta' dik il-pittura biex tifhmu sew is-sens ta' kull pittura li hemm. Hija tassew pittura evanġelika. Walakin ħeġġiġkom biex tmorru iżżuru din il-wirja u min jista' jixtri xi kwadru jakkwistah u jkun qiegħed jgħin lis-Santwarju ta' Pino. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Ibn u l-Ispirtu Santu. Jew hekk ngħidu tliet avamarijiet għal dawk il-persuni li għaddejjin minn xi mumenti ibes tal-ħajja. Biex bl-interċessjoni Tomna Marija isibu il-paċi fi Kristu Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Sorry.